Denilson Manikaro ta' 21 sena minn Raħal Ġdid u Adem Katrija Ċoglu ta' 28 sena mit-Turkija tresqu l-qorti b'mod separat akkużati li rreżistew u ħebbew għall-Pulizija. L-ewwel der quddiem il-qorti t-Tork fejn il-prosekuzzjoni spjegat kif fis-sigħat bikrin tal-11 ta' Ġunju il-Pulizija rat numru kbir ta' nies fuq bajja u kien hemm grupp li kien qed idoqq mużika tajjat. Il-Pulizija resqet lejn dawn il-persuni u konfiskat Bluetooth speaker. Allegatament l-akkużat mexa wara l-Pulizija u meta ma tawħx l-speaker attakkom. U għammetta l-akkużi miġjuba kontrih. Wara li rat l-ammissjoni bikrija u l-fedina penali nadifa tal-akkużat, il-qorti kundannatu b'sentenza ta' 18 xahar ħabs sospiżi għal 3 snin, garanzija personali ta' 1000 euro u multa ta' 5000 euro li jrid iħallas fi żmien sena. Fil-każ ta' Manikaro, il-prosekuzzjoni spjegat kif Paċevil kien hemm żagħżugħ bla maskra fis-sigħat bikrin ta' 12 ta' Ġunju. Meta l-Pulizija staqsew ħad-dettalji allegatament ipprova jaħrab. Il-prosekuzzjoni spjegat kif meta nqabad mill-Pulizija sabu l-akkużat suppost ma kienx qiegħed barra f'dawk il-ħinijiet minħabba kundizzjonijiet tal-ħelsi mill-arrest li diġà kellu imposti fuqu mill-qorti. Id-diviża qalet kif l-akkużat huwa lest jammetti għall-akkużi miġjuba kontrih iżda talbet għar-rapport ta' qabel is-sentenza li jsir minn uffiċjal tal-probation. Iżda żoħ wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u l-qorti li qed ittalba li jsir rapport ta' qabel is-sentenza. Il-qorti tagħtu l-ħelsi mill-arrest fuq depositu ta' 800 euro u garanzija personali ta' 4000 euro u kkundizzjonat li jkun ġewwa daru fil-ħin stipulat u jiffirma l-assa kuljum. Fil-konfront tal-uffiċjali involuti fil-każ inħarġet ordni ta' protezzjoni.